Merba lura ġewwa TVAM. Illum ħanibdew ħanajdu hekk il-parti tiegħi għax ilkom magħna minn dalgħodu għal dak il-nies speċjalment li huma kwieni. Issa bdiet il-parti tiegħi li ħanibdew nitkellmu fuq martial arts ma' Mark. Mela Mark, l-ewwel nett grazzi tal-li ġejt għall-programm tagħna. Grazzi lilek tal-istedina. Mela ħanibdew, jiena ħanibda ngħidlek minn hekk, jiena martial arts meta kont żgħir, kont nagħmel jiu-jitsu. U nixtieq nidħol il-kategoriji differenti jeżistu. Imma nixtieq l-ewwel insir naf lilek. Lilek, Mark, kemm ilek tagħmel dan it-tip ta' sport, jekk sensei għax jien niftakar kelma sensei, kemm ilek sensei, u x'tip u x'kategorija ta' martial arts tagħmel għax nafu li hemm ħafna differenti. Iva, mela, l-ħaġa bonġu, mela jiena bħala martial arts għandna nsenjaw kung fu. Kung fu. Li waħda minn iktar ħanajdu hekk kliem li tiġi għal-ħalqa. Kung fu huwa popolari. Huwa popolari ħafna fil-medja, fil-films. Bruce Lee kung fu kien? Ġifieri Bruce Lee kien wieħed li kabbar il-kung fu bħala image għax kien persuna. U iktar riċenti kien hemm Jackie Chan li forsi Jackie Chan kung fu wkoll, ġifieri. Stili differenti, u arti marzjali Ċiniża, tmur lura l-uf ta' snin. U bażikament l-lan prinċipali tagħha huwa d-difiża personali, self-defense illi wieħed jitgħallem jiddefendi. Sati interessanti, self-defense, għax hemm dak il-misconception kif jgħidu nies li isma' di huwa violenti di biex bħal-ġlied huwa tip ċadiet imma fl-aħħar mill-aħħar huwa tip ta' self-defense. Hija arti ta' self-defense. Il-kelma ġlied forsi bil-Malti hija tinstema' ħażin. Tinstema' ħażina. Jew combat. Huwa sistema li inti tiddefendi ruħek, jiġifieri m'intix biex inti tkun flimkien u taqalla ġlieda, dak huwa l-mod ħażin kif tużah. Huwa qiegħed biex inti tiddefendi ruħek u kif forsi nitkellmu iktar qudiem jgħinek mod fiżiku illi inti tkun iktar b'saħħtek, iktar attent, iktar in control u anke il-mod mentali, disċiplina. ċertu disċiplina fiha. Inti tal-li meta bdejt? Jiena bdejt kont ġuvni, jiġifieri. Naraw it-tratt tiegħek hawnhekk. Dak iktar riċenti. Għannajlek biex iżom tamel dik kważi split emmek qed tagħmel, for angle ġifieri hemmhekk qed tagħmel kick to the head xi jgħidu ma nafx. Mid-section qisu bejn mid-section. Ġifieri dik hija waħda interessanti. Dik hija sidekick. Interessanti narqax forsi jiena kont nagħmel id-dettalji ma għandek saqajk li qiegħda fl-arja qiegħda dritta, qiegħda biex inti tagħti minn taħt ġifieri dik parti naħseb. Parti mit-teknika li wieħed jitgħallem bil-mod. U kont qed ngħidu ġifieri bdejt tal meta inti? Jibdejt in-90s, ġifieri kelli teenager qisu ftit. Teenager. Issa jekk xi ħadd jinteressa ruħu jibda kull tip, ħa ngħidu kull tip ta' martial arts. Hemm xi età li forsi tajt isma' ħjar ma tibdix ta' din l-età, jew le isma' jistgħu jibdew minn kull età. Ovvjament jibdew mill-età ta' tfal, jiġifieri qisu minn 5-6 snin. Iżgħar di l-opinjoni personali tiegħi narhom ikunu wisq żgħar biex jifhmu il-kunċetti ta' martial arts, stances kif ta' film. Eżatt, kif taqgħu. So normalment qisu jekk tieħu anke Malta lokali jibdew qisu minn 6 snin il fuq. Hija tajba li għadek żgħir biex tidra ma fl-istess ħin tista' ssegwi lezzjoni u anke l-attention span tiegħek ikun għadu tajjeb. Eżatt, u jiena nista' ngħid għalija personali, ma tantx kelli nuża il-moves of attack, imma jiena nista' ngħid meta waqajt u kulħadd jaqa' ġieri l-ewwel hemm li jiġifieri jiena ħafna. Indunajt li dawk il-modi kif inti break falls konna ngħidu. Ma nafx hekk għadhom jużaw l-istess. Jintużaw. Daw il-break, jiġifieri inti mhux għax aħna naħsbu biex tagħti daqqa jew biex tagħti daqqa si, imma mhijiex hekk biss. Jiena tallimt mezzi li meta naqa' nevita li nweġġa'. Ġifieri din hija xi ħaġa li hija tajba wkoll għax persuna ta' kull età jista' jaqa' u jekk jaqa' ħażin, dik il-kelma jaqa' ħażin iweġġa'. Imma b'daw il-break force jekk isiru parti minnek, tista' tina eżempju, ġifieri meta ta' eżempju jkollok tirrowlja jew tuża jdejk. Li inti intu nieżel tilqa' bidejk biex inti you break the fall, ġifieri ma tħux dik id-daqqa f'darek jew fis-sinsla mela inti ħatilqa' d-daqqa jew inkella ma taħbaġ the back of your head. Sewwa wara ta' rasek illi huwa post vitali. Ġifieri jekk ħatal quddiem ma taħbaġ geddumek, so ħatilqa' bidejk. U daw jiġu naturali. Jiġu naturali, ma ovvjament bit-training inti isiru parti iktar minnek. Ġifieri anki jiena għalija dik biss, għalhekk martial art kung fu huwa arti bellezza, ma anki għal dik biss, għal persuna li jista' jaqa' u ma jweġġax biha. Li tista' żejt illi inti stewwa tgħid mhux ġast li tagħti, inti jista' jkun l-arti marzjali tgħinek biss konfrontazzjoni, iżżomm iktar kalm, iżżomm iktar fil-kontroll tal-emozzjonijiet jew tal-azzjoni tiegħek u
possibilment forsi jekk għala ġliedi, għala xi ħaġa confrontation, iż-żomma kalma it doesn't get out of control kif ngħidu. Ġifieri l-arti marzjali tgħinek ukoll hemmhekk biex inti żomm il-kontroll tas-sitwazzjoni u ma teskalaħħix sewwa. U fit-tfajliet, speċjalment anki fil-ġuventur, imma biex ikollhom xi tip hemmhekk qed. Dak għattu l-inġib naqra li tagħti meta kont żgħir hemmhekk kont iżgħar ovvjament. Ix-xar iswed kixifni. Kixfek. U dek aħna jitaħdu biċ-ċinturin, yellow belt, orange belt. Dik anki nispjegaw ftit, għalġik interessanti, iċ-ċinturin juri il-livell tiegħek, jiġifieri hawnhekk jagħtu ukoll eżempju hawnhekk li bes bl-iswed. Hemm differenza bejn iswed u abjad. Iċ-ċinturini huma tradizzjonalment jibda il-white huwa beginner, ġifieri huwa pur qisu. Imbagħad il-kuluri dejjem jiskuraw minn għandek isfar, yellow, orange, green u dejjem jiskuraw. Finalment jasal il-black li huwa il-livell li ngħidu hekk qisu li kulħadd ikun jixtieq. Imma mbagħad tista' tkompli hemm il-first dance. Minn hemmhekk imbagħad tista' tkompli tinfetaħlek qisha li tista' tgħallem, tista' tesplora martial arts oħrajn affarijiet iktar avvanzati. Imma ngħidu l-black belt isu kulħadd isemmiha allura hekk semmejtu. Issa jiena nisa ngħid għandi tifel ta' 8 snin. U sfortunatament fil-ħajja ma tafx ħajġi qudiemu. U naħseb il-ħsieb li jiena ikollu xi tip ta' mezz kif attent jew jiddefendi ruħu, jew anki biex jikkalma s-sitwazzjoni, jew anki biex tieħ dik il-minuta jew 30 seconds biex ikollu ċans jikkontrollu anki jaħrab għaliex le toħroġ mis-sitwazzjoni li hija qiegħda fiha. Mill-esperjenza tiegħek qed tara li iktar ġenituri qed jifhmu dil ħaġa u qed jidaħlu it-tfal tagħhom f'dawn it-tip ta' martial arts ngħidu hekk. Nemmen illi dal-aħħar snin sar iktar awareness, il-kelma eżatta awareness, illi tfal qed jitalmu iktar u ħaġa in sports in ġenerali, tfal illum tindaħluhom f'ħafna sports. Però bħal arti marzjali nara li qed jiġu iktar tfal isaqsu jinteressaw ruhom isma' kif nista' niddefendi ruħi it-tifel tiegħi. Ikun l-iskola, ikun ximkien, qed jikber jista' jkun teenager, naqra ikbar forsi mill-età tat-tifel tiegħek. Ġifieri l-interess hemm qiegħed u anke fil-lezzjonijiet nista' nitkellem għalija ma anke ġenerali ġew Malta qed ikun hemm iktar tfal, iktar żgħażagħ li jinteressaw u jieħdu da training bis-serjetà. Għax jiena nemmen li idea bażika ta' kif tiddefendi ruħek m'hemmx għalfejn ikollok il-livell bħal min jitrieħ kuljum huwa tajjeb. Għax anke tkun barra minn Malta. U fitness. Fitness. Ġifieri interessanti, intkom mhux tiġu hemm u tibdew titgħalmu. Le, proċess sħiħ. Jiena niftakar wara nagħmlu sit-ups, push-ups, the bridge ngħidlejna biex the plank biex Ġifieri jekk ittina overview ma ngħid ta' lezzjoni, kif xi tkun il-layout? Normalment għandek l-ewwel parti hija physical. Ġifieri totally physical. Għandek gym, imma ovvjament minn high weight, uża l-body weight. Għek tagħmel move vera. Dik hemm xi isem għaliha dik il-move. Hija isa horse stance imma hija advanced horse stance li hija parti mbagħad hemm l-istance naqra aktar. Ġifieri kif stance ta' qabel tibdew il. Ma dak kellna photo session u ovvjament għadna gost ngħidu naqra ritratti. Hemm hija pożizzjoni anke di hija pożizzjoni tradizzjonali. Kien jagħmel xi ħaġa u ma kien jagħmel itir bidejk. L-idea huwa biex tiddefendi ruħek, jiġifieri l-istance normali. U mbagħad il-poża hija naqra iktar forsi ngħidu hekk għall-kamra hija simili. Ġifieri dawn huma kollha jkollhom ismijiet naħseb daw il-poses jew mhux daqshekk. Mhux kollha fimt jiġifieri pereżempju di l-idea huma fighting stance u mbagħad tolli saqajk jiġifieri iktar forsi. U inti tolli saqajk hemmhekk biex tiddefendi. Biex tiddefendi ruħek jew tuża l-kiek biex tiddefendi ruħek. Ġifieri inti lest biex jew tiddefendi l-middle section naħseb minn kep jew bniedem ġej fuqek ħadd tuża saqajk biex timbuttaħ il-bot. Għawek nasab din ġol China Garden. China Garden, kellna lessin hemmhekk u ħadna naqra ritratti u ovvjament battilkom xi ħaġa naqra differenti. Dan insomma għandna. Hemm differenza bejn meta tkun libes bl-ispett u dabja ta' xi kurjużità dik ġest uniformi differenti. Kollok ġigiget differenti, dana konna ħnieħdu konna għamilna session lill-parteċipanti ta' Miss Malta. Il-background kien is-swet allura talbuni il-bexxa ġeċ. Għaxin kellha kont tiġi rasbis. Ma kontux tarawni. U saħħa ġewra tgħaddi minn rasi. Girls u boys. Huwa sport bħal futbol li l-girls jilagħbu għalihom u l-boys jilagħbu għalihom jew huwa sport li ma tagħmilx differenza? Iktar ma jitrejnaw flimkien iktar aħjar u jiena nifhimha dal-mod jekk tfajla ħen tkellmu fuq tfajla. Ħadd iġi attakkata fit-triq. Normalment ħajattakkak raġel. So il-fatt li titrejnja flimkien, jgħin. Issa, nagħmlu workshops jew korsijiet għandna wieħed ġej f'Ottubru fej
ikollok ċertu tfajliet li jkunu jħossuhom forsi jistħu, jkunu jridu jitrejnaw għalihom. Allura nagħmlu daw il-korsijiet fej ħajkun hemm iktar sitwazzjonijiet li iktar forsi jintaqgħu magħhom nisa biex qisna tintroduċihom bħala teaser għal marxi. Di interessanti, ġifieri forsi fit-tfajliet ikunu ftit jistħu milli biex ikunu ma' boys fil-klassi ġifieri biex tibda bħala beginners qisu. Biex jitik introduction tal-martial arts, tal-kung fu, tal-self-defense. Umbat minn hemmhekk oġbu jista' ikompli, ovvjament, imma l-klassijiet normali jisiru nisa u rġiel. U pala times a week, kemm il-darba fil-ġimgħa inti pala sensei għax issa kelmek kif Sifu propja biċ-Ċiniżi hija sifu propja. Sifu, okej, sifu, kemm il-darba hemm bżonnek fil-ġimgħa biex ikollhom. Darb tiegħi huwa ammont tajjeb, ngħidu l-basic, ġifieri li tik naqra. Dak il-basic knowledge. Mela, sejna għafu li l-ek, issa jiena għatlek naf il-ġuġitsu. Mela, ħan umu nara, ħan nara xinu ġej, produzzjoni skużawni, jek nispiċa mal-art jew hekk. Mela, jiena ħan niprofa move fuq, le, ħan saqsi l-oppost. Inti ħan saqsik biex inti trid nimxu għajna, konna iktar spazju, konna iktar spazju għawek, għax il-produzzjoni għanna set kbira, nużaw. Mela, jiena niftakar mossa li meta xaħti tini daqqa tapon, xirrit namel biex nevita. Ħan inqalaw ftit mal-ħajta mux titfani fuq il- Mela, jien saqsik, it-tieni daqqa ta' pon, u jien ħan għamela bil-mod, U ħana għajdijek namel so, mela marġa ħat għamelu moment, mela jien ħana jgħidu sajt, taqba to the side, it-tieħ taqba daqqa ta' minke, ġol-witch, dawar u tkisser. U tagħmel il-lok. Tajjeb, għaddin ħarġ li kollu, dik ġuġitsu. Ġitsu ma teżisti f'ħafna marxil. Bil-mod, ħan għamela li. bil-mod. Ħan għamela xax differenti. Ma importanti ma titfallix. Le, mu ħan nitfak, le, il-hip throw dak, il-hip throw. Le, mux ħan għamilla hip throw. Mux ħatamil il-hip throw. Simili tijak. Għamilla ħajna ġawa xe tibżaw li għankistru s-setta. Le, mu għankistru s-setta. Għan għamlu xeġa simili, lok fuq l-ejt, imma minn flok, minn fuq l-ispalla fuq il-shoulder. Għarajt, għan nimxu iktar lawa, xe tibżaw, produzzjoni tibżaw mis-setta. Mandir xalix. Xuri għan tintatik daqabdi. Mela, bil-motek, Mela, minnaw, għan nizlu għem, għan nizilnik. Iġividi iktar u iktar ġibt ħanajdu ekk il-persuna pozizjoni iktar ħajdu hekk. Tagħmilha bil-delete forsi tidher aħjar tagħmel. Tagħmilha bil-delete, ġifieri jiena ħassejna. Il-għajna l-istess. Tħallnaw. U inti ovvjament jiena waħdi ninżel l-isfel. Eżatt, le, għax toħloġ l-ispalti mill-posta. U le, ma importax. Thank you very much. Il-konċetti huma l-istess, martial arts kważi. Huma kollha kważi l-istess. Grazzi ħafna jiena nħeġġeġ lill-familji kollha li għandhom tfal ta' kull età biex jitħajru jagħmlu dawn tip ta' sports għax ovvjament ħajjejn fit-tfal. Isma' jiena waqt li qed kont għax għandi li earpiece u għandi widnejja stram dejjem toħroġ li earpiece. Qed jaqalu li Jurgen reġa', ma nafx nispera li mhux vera,